Il-karriera tal-għalliema hija waħda li essenzjali kemm hija essenzjali, ftit huma dawk li verament jifhmu l-isfumaturi kollha li jsawruha. Fl-episodju tal-lum niltaqgħu ma' Charlotte Geronimi, lettur fih dan l-ITS li ilha 5 snin tgħallem livelli differenti, minn studenti tal-ewwel sena għal studenti maturi li jixtiequ jissoktaw il-perkors akademiku tagħhom. Xogħli huwa ta' lettriċi, hekk ġol l-ITS nagħllem livelli differenti. Din is-sena għandi minn certificate ġifieri jafu jkunu l-ewwel sena tagħhom ġejjin mis-sekondarja sa studenti li anke jkunu maturi u jixtiequ jiġu diġà forsi qed jaħdmu fid-dinja tax-xogħol u jixtiequ jiġu l-ITS biex ikomplu l-edukazzjoni tagħhom mod livell iktar għoli. Jiena gradwajt f'Masters f'International Hospitality ġo Università fl-Ingilterra. Xogħli huwa fl-industrija tat-turiżmu fejn jidħol anke lukandi u anke managerial level fil-restaurants. Naħseb l-ewwel persuna li inspiratni li nidħol f'din il-linja kienet in-nanna. Niftakar dejjem kienet tgħid li nħallu l-antriporta miftuħa għaliex biex inkunu welcoming dejjem dak li jkun min qiegħed hemm barra. U naħseb l-organization skills tiegħi ġibthom minn il-mammi għax hija freak tal-organization u naħseb ħadthom minn għandha. Minn dejjem xtaqt li dak li jiena tallimt ngħaddih lill-istudenti oħra biex ovvjament jidħlu f'din il-linja. Ġifieri dejjem jisni xtaqt li nerġa' nieħu dak li jiena tallimt mill-ITS u minn dawk li għallmuni hawnhekk u dak li tallimt norrieħ lill-istudenti ġodda ħajjitlu fl-industrija tagħna. Il-perċezzjoni hemm barra hija li tiġi l-ITS biex tilħaq chef, biex tilħaq kok. Però aħna noffru courses differenti ħafna, ġifieri mhuwiex biss iva huwa wieħed minn ħafna courses li għandna. Għandna studenti li jiġu hawnhekk li mhux biss imorru jaħdmu fl-industrija tal-lukandi u tar-restaurants imma jistgħu anke jaħdmu eżempju fuq cruise liner. Jew jaħdmu f'care homes li xorta ovvjament hemm bżonn in-nies jaħdmu f'din l-industrija, hemm ukoll anke l-industrija tal-events li hija vasta ħafna. Ġifieri mhijiex biss li tiġi l-ITS biex tilħaq ħassir kok. Hemm ħafna aspetti differenti x'wieħed jista' jagħmel. Jiena nagħmel courses, anke short courses, jew nattendi nagħmel riċerka wkoll ta' x'qed jiġri madwarna li hija importanti biex inti iżżomm lilek innifsek aġġornat f'dak li qed jiġri. U nattendi courses kemm Malta u anke barra minn Malta permezz ta' korsijiet li jsiru online. Biex taħdem fl-industrija, naħseb l-iktar ħaġa li għandu jkollok hija l-kariżma u li tkun taf tmur ma' nies għaliex ovvjament ħadd tkun qed tintaqa' ma' nies ta' kuljum u għandek bżonn tkun taf kif tmur tadatta ruħek anke ma' kulturi u ma' nies differenti li ħadd tkun qed tintaqa'. Kemm waqt li kienet l-ITS u saħansitra wara, Charlotte ngħatat l-opportunità li tmur taħdem barra fi stabbilimenti differenti fl-Iskozja, l-Ingilterra u l-Iżvizzera. Tkellimna ma' Charlotte dwar dawn l-esperjenzi fejn sirna nafu aktar dwar kif rawmuha professjonalment u x'talimiet siltet minnhom. Jiena kont studenta tal-ITS xi żmien ilu u parti mill-courses tagħna hija li l-istudenti jridu jaħdmu fis-sajf ħafna drabi jaħdmu Malta u mbagħad ikollhom sena fejn jmorru jaħdmu barra minn Malta. Jiena xtaqt li dawk it-3 xhur tas-sajf immur naħdem barra minn Malta u kont applikajt biex immur naħdem l-Iskozja. Kont mort ġo Lukanda ewlenija fejn kienu jsiru anke tournaments tal-golf. U kont mort l-Iskozja l-ewwel darba. U mbagħad is-sena barra kont għamilt nofsa Londra ġo Lukanda f'Airport Hotel, ġifieri fejn kellna klijenti eżiġenzi differenti. U mbagħad is-6 xhur l-oħra kont mort naħdem l-Iżvizzera ġo Lukanda f'nofs il-muntanji tissuq nofsija biex tasal, ġifieri perspettiva differenti. U mbagħad ġejt lura l-ITS, komplejt l-edukazzjoni tiegħi u kif spiċċajt erġajt mort l-Iżvizzera.
tallimt ħafna meta mort barra minn Malta, ma jfissirx li barra huwa aħjar minn Malta, imma titgħallem perceptions differenti li hemm minn barra, anke tintaqa' ma' kulturi, ma' nies differenti, jiġifieri naħseb l-iktar waħda hija l-kultura u li titgħallem dawk ċertu skills li forsi ħadd ieħor hawnhekk ma qatt ma minnihom. Niftakar eżempju fost meta kont l-Iskozja fil-golf tournaments ikollhom eżiġenzi differenti milli Malta qatt ma kont esperjenzajta. So dejjem titgħallem xi ħaġa ġdida u ovvjament iżżomm dik il-bagalja tiegħek miegħek u dejjem tużhom anke mal-istudenti tiegħi. Dejjem ngħidilhom b'xi praspor jew xi affarijiet li ġieli ġrawli meta kont barra. Fuq level personali l-esperjenza ta' barra minn Malta għenun nkun iktar indipendenti, ma kellix il-mammi li taddili l-uniformi, kelli nħuħsib li mur nixtri, anka time management li fil-ħodu rrid inqum m'għandi l-ħadd li qajjimni, ħadd ma ħajjipprepara li l-breakfast, ġifieri affarijiet li tissir indipendenti ħafna. Jiena ngħid li l-isbaħ biċċa mill-courses li għandna l-ITS hija meta inti ssifer għaliex tiġi lura perċezzjoni totalment differenti u tinduna kemm dak li vera tal-limt l-ITS kien ta' utli għalik. Wara li ġejt Malta ħdimt f'lukandi ewlenin ġo Malta dejjem fin-naħa ta' service tal-Food and Beverage Service. Mbagħad wara mort naħdem l-Uffiċċju tal-President fejn kont Hospitality Coordinator u kont ħsieb anke l-Mawri min jiġi barra minn Malta li jkun qed joqgħod magħna bħal stay dinners ta' presidenti u oħrajn minn barra. Fl-istess jien kont anke naħdem part-time bħala lettriċi fl-ITS. Mbagħad ġietni l-opportunità li napplika hawnhekk full-time u kont ġejt naħdem l-ITS full-time u għadni hawnhekk. Il-parir li nista' nagħti jiena ta' xi studenti li jixtiequ forsi jiġu l-ITS u forsi qed jiddejqu mis-sena barra, is-sena barra ħadtik perception differenti ta' anke l-industrija ħadd titgħallem minn barra x'hemm li hawn Malta forsi m'għandniex u mbagħad inti ħadd tiġbor dik il-bagalja tiegħek iġġibha hawnhekk u tuża dak kollu li inti tallimt barra minn Malta. So jiena lija mill-kors tal-ITS, is-sena barra hija waħda mill-isbaħ esperjenzi li studenti meta jmorru jiġu lura jgħidulna li jixtuq jerġgħu jmorru. Ikun hemm min forsi jkun qed jibża daqsxejn, forsi għax ikun daqsxejn pampered id-dar u jibda jibża li ħajkun hemm waħdu hemm barra, ma fil-verità ħadd intaqa' ma' nies li they are going to be your friends for life. Jiena għandi kollegi li konna naħdem magħhom żmien ilu li għadna nintaqgħu sal-lum, ġifieri nsifer u ma jiġu you build a different perspective. Il-ħidma ta' Charlotte ma tiqafx mad-daq tal-qampjena għaliex hija wkoll membru ta' żewġ bordijiet. Komplejna nitħattu ma' Charlotte mhux biss dwar l-irwoli differenti li taqdi, iżda wkoll x'esperjenza professjonali rawmu fiha. Barra xogħol tal-liema ukoll qiegħda fuq żewġ bordijiet fl-ITS. L-ewwel bord huwa l-Board of Studies fejn jiena nieħu sehem bħala lecturers representative fejn nirrappreżenta l-letturi tal-ITS fuq dan il-bord. Jekk ikun hemm xi ħaġa li huma jixtiequ jseħħnu leħinhom fuqu, jgħidu lili u jiena ntellgħu f'dan il-bord. Il-bord li ieħor huwa l-ARPB fejn nieħdu ħsieb publications, research, etc. L-industrija tagħna, speċjalment fejn jidħol forsi l-Food and Beverage Service, ma jfissirx li inti ħatamel ħajtek tnaddaf l-imwejjed wara l-klijenti. L-industrija tagħna tmur lil minn hekk hija ħafna akbar, opportunitajiet kbar anke biex inti tiżviluppa u titla' f'levels differenti. Allura nħeġġeġ li kull min jixtieq jagħmel karriera minn f'din l-industrija jiġi hawnhekk l-ITS anke forsi ma jsegwix kors li huwa full-time, forsi jixtieq jaħdem u jagħmel anke kors part-time. L-industrija hija vasta ħafna, ġifieri tista' tmur taħdem f'ħafna postijiet, mhijiex limited biss għar-restorant u għall-lukandi. L-ikbar sodisfazzjoni li jagħtini hija meta eżempju nara xi student qed iservi klijent ġol-restaurant tagħna l-ITS
u l-klient joħroġ jgħidli isma' dak l-istudent vera mar tajjeb proset kellu bżonn fl-industrija kulħadd ikun bħalu. U l-istudent anke jkollu daħqa fuq wiċċu meta jinduna li mar tajjeb. Xi kultant hemm ċertu tasks li huma jibżgħu minnhom bħależempju is-silver service tal-ħobs jew tas-soppa. Kulħadd le mhux jien tieħu xi ħadd ieħor, ma mbagħad kif jaraw li jistgħu kapaċi jagħmluha u għamluha tajjeb ikun anke kuntent huma. Jiena dak l-ikbar sodisfazzjon. Naħseb il-perception tem barra hija li forsi mara mhijiex kapaċi daqs raġel fejn tidħol l-industrija tagħna, illa għaliex forsi għandha toqgħod id-dar ma' tfal, ma tistax taħdem bil-lej, eċċetera. Però naħseb u anke hemm riċerka li anke saret is-sena l-oħra mill-UNWTO fejn jurina li 55% tal-workforce fl-industrija tagħna huma nisa. Ġifieri hemm iktar nisa milli irġiel fl-industrija. Il-problema qiegħda hawnhekk li 20% biss minn dawn huma nisa f'managerial roles. Ġifieri qed naraw il-maġġoranza fejn qegħdin forsi fl-istess settur imma iżommu positions daqsxejn iktar baxxi. Fejn aħna rridu niġġieldu din il-perspettiva li iva mara għandha kull potenzjal biex tkun l-istess daqs raġel fl-industrija tagħna. Għalkemm id-diskussjoni tagħna ma' Charlotte spiċċat, fl-episodji li ġejjin se nkomplu nlaqgħukom ma' letturi oħra fih dan l-ITS u nitfgħu dawl fuq xi elementi oħra illi jsawru din il-kariga varjata. Narawkom għalli jmiss. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.